L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA ħadet deċiżjoni li terġa' tiftaħ il-miżbla tal-Qortin fix-xahar Għawdex li kienet ilha magħluqa mill-2004 minħabba id-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Matul l-40 sena li kienet ilha topera fil-miżbla tal-Qortin intrema ma' 900,000 tonnellata skart fuq medda art daqs 3 grounds tal-futbol. F'rapport li kien imħejjem il-Waser fl-2004 kien sar magħruf li l-miżbla kellha żoni ta' skart għoljin 17 il-metru. Issa l-ERA tat l-approvazzjoni li dil-art terġa' tilqa' l-iskart fl-aħħar ta' Novembru li għadda. Dwar dil-art fl-2007 kienet bdiet konsultazzjoni biex din il-miżbla tinbidel f'park ta' rikreazzjoni għal familji u f'Mejju 2018 il-Ministru għall-Ambjent José Herrera saħansitra wiegħed li l-park għal familji se jiftaħ sal-aħħar tas-sena. Iżda minflok fl-aħħar tas-sena ħarġet din l-aħbar li l-miżbla fil-Qortin se terġa' tinfetaħ. Intqal il-Waser f'kella tapplika b'urġenza biex din il-miżbla terġa' tinfetaħ għax f'Malta ma ċfa tal-post fejn jintrema l-iskart. Din l-aġla deret ukoll fl-approvazzjoni ta' din l-applikazzjoni peress li f'jumejn l-ERA approvat il-ftuħ mill-ġdid tal-miżbla tal-Qortin. L-applikazzjoni li ġiet approvata tipprovdi lil Waser b'sit ieħor fejn tpoġġi l-iskart li jkun ġi magħżul f'tal-kus fix-Xewkija. Il-permess ingħata għal sena. L-ERA imponiet numru ta' kundizzjonijiet sabiex dan il-permess seta' jingħata fosthom li l-applikanti jużaw biss is-siti indikati fuq il-permess, id-dritt l-awtorità tagħmel monitoraġġ u dritt l-awtorità iżżomm il-garanzija bankarja ta' 10,100 euro.